Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Kemm hija ħaġa sabiħa li nibdew il-ġurnata jew il-ġimgħa f'isem il-Mulej li jrid ikellemna biex jagħti sens ferrieħi lill-ħajja tagħna. Hekk nisimgħu fil-Vanġelu esperjenza ta' min jiltaqa' mal-kelma tal-verità tal-Mulej. U biex nilqgħu kif jixraq din il-laqa mal-Mulej, narfu n-nuqqasijiet tagħna u b'qalb sobina nitolbu maħfra. Mulej, int għandek il-kelma tal-ħajja, Mulej ħnina. Kristu, inti d-dawl u l-verità tagħna, Kristu ħnina. Mulej, inti l-ħajja u l-qawmen tagħna, Mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-lodisa din nofruha għal Savior Marija Grek u l-familja. Nitolbu. Għatina Mulej li id-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb ta' Bin Sirak. Lil dawk li jindmu, Alla jħallihom jerġgħu lura u jsaħħaħ lil dawk li ma jkunux jifilħu jżommu aktar. Erġa' lura lejn il-Mulej u dnub ħallih warajk u warrab dak li jfixklek. Dur lura lejn l-għoli u warrab mill-ħażen u għobot għall-aħħar dak li ju ta' min jismerru. Lill-għoli min se jfaħru fart l-imwiet minn flok il-ħajjin li jroddu l-ħajr. Għal-mejjet palli kieku ma kien xej, intem rat il-ħajr. Minnu ħaj u f'siktu ifaħħar il-Mulej. Kemm kbira l-ħnina tal-Mulej u l-maħfra tiegħu għal dawk li jerġgħu lura leħ. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħajr lil Alla. Ifirħu twajbin u tennew fil-Mulej. Ifirħu twajbin u tennew fil-Mulej. Ħin il-bniedem li ħtijietu maħfura li għandu dnub tiegħu mistur. Ħin il-bniedem li jibda ħażem ma jodlu l-Mulej u ma għandu ebda għajrq f'qalbu. Ifirħu twajbin u tennew fil-Mulej. Id-dnub tiegħi jien stqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jien għedt quddiem il-Mulej nistqar ħtijieti u int firt li l-ħażen tad-dnub tiegħi. Ifirħu twajbin u tennew fil-Mulej. Għalhekk, kull minnu twajjeb lilek jitlob fi żmien in-niket. Jekk ifuru l-mijiet kotrana lilu qatt ma jilħquh. Ifirħu twajbin u tennew fil-Mulej. Int kenna lija mit-taħbit tħarisni, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsin tiegħek. Nagħlmek u nurik it-triq li għandek tieħu. Inwissik
unżomm għajnejja fuqek. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Ġesu Kristu li għat li kienani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien jaqbad it-triq, mar fuqu wieħed jaġġel, niżel għall-kubtejh qudiemu u għallu: Mulej, Mallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? Ġesu qallu: Għaliex qed issejjaħ li tajjeb? Ħadd mu tajjeb ħlef Alla biss. Inti l-kmandamenti tafhom: la taqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tixxex fil-fals, la tieħux bil-qerq dak li hu mustaħat ieħor, weġġaħ lil missierek u lil ommok. U dak wieġbu u għallu: Mallem, jien dan kollu inħarsu minn żożiti. Imbagħad Ġesu xeħed fuq ħarsa ta' mħabba u għallu: ħaġa waħda tonqsok, mur beħ li għandek, għateħ lill-foqra u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u imxi warajja. Imma għal dan il-kliem ir-raġel qarres wiċċu u telab qalbu sewda għaliex kellu bosta ġid. Ġesu imbagħad ħares ħarsa madwaru u qal lid-dixxipli tiegħu: kemm iqibsa għall-onja li jidħlu fis-saltna ta' Alla. Id-dixxipli staġbu għal din il-kelma, imma Ġesu reġa' għalilhom: kemm iqibsa wliedi li wieħed jidħol fis-saltna tas-sema. Eħfef li ġemel jgħaddi minn għajni tal-abra milli wieħed tani jidħol fis-saltna ta' Alla. Huma staġbu wisq aktar u bdew jgħidu wieħed lill-ieħor: mena min jista' jsalva? Ġesu ħares lejhom u għalilhom: għall-bnedmin dan ma jistax ikun, imma l-Alla iva, għax għall-Alla kollox jista' jkun. Il-kelma tal-mulej. Dolodu għanna verament għax nifirħu għal din il-kelma li smajna. Għaliex Alla irrid minna li nkunu ferħanin, li nkunu kontenti bħajjitna u nistaqsi: aħna kontenti b'dak li aħna? X'inhu dak li jagħtini il-ferħ, is-serenità, is-sens ta' ħajti? Għandna l-esperjenza ta' dan il-bniedem illi aħna nsibuħlu iż-żagħżugħani, imma donnu ma tantx kon żagħżugħ għaliex qal li minn żożitu kien jobdi l-mandamenti. U anke l-esperjenza tal-dixxipli quddiem dan il-kliem ta' Ġesu. U mbagħad hemm aħna wkoll quddiem dan id-diskors li Ġesu għamel illum. Jekk smajna tajjeb fil-Vanġelu, dan ma kien joqsu xejn. Kenani, kellu ħafna ġid, u kien ukoll jobdi il-kmandamenti. Imma naħseb ma kienx kuntent, għax l-Evanġelista jgħid mar jaġġel għand Ġesu, niżel għall-kubtejh u għallu: x'irrid nagħmel biex ikolli l-ħajja, biex nidħol fis-salta ta' Alla, biex inkun kuntent b'ħajti. U Ġesu għallu: obdi l-kmandamenti. Għallu jien dejjem obdejthom,
Għallu mena jonqsok ħaġa waħda. U din il-ħaġa waħda naħseb tista' wkoll tinqosna lilna wkoll. U x'jgħidlu? Kun liberu mill-ħakma tal-ġid materjali. Tkun skjaf irsira tal-ġid l-ftit jew ħafna li għandek. Torboċ qalbek mal-ġid ta' din id-dinja. Dan rrid jgħidlu. Imma dan x'ġaru. Sa Ġesu ureħ li jħobbu għax jgħidilna li xaħed fuqu ħarsa ta' mħabba u għallu ħaġa waħda tansok. U dan Alla jagħmlu anke magħna. U kif jgħidilna u jitfaħarsu fuqna? ħafna modi, kelma tajba, pritka tajba, qari tajjeb, eżempju ta' xi ħadd fir-qrib, u jpoġġina f'sitwazzjoni biex il-kuxjenza tagħna tistaqsi lilna nifsa. Imma int kuntent x'jonsok. Alla mhuwiex kontra l-għana ir-rikkezza, Alla jikkundanna l-użu ħażin tal-ġid tal-rabta żejda li għandna mal-ġid. Ftit jew wisq. Jiġifieri u hawnhekk ukoll naraw illi Ġesu permezz tal-Knisja iwaslilna kelma tal-verità. Jekk nisemgħuha tikkonvertina fis-sens illi ngħixu faqda ma' Kristu li jagħtina is-sens ta' ħajjitna f'kull sitwazzjoni tajba jew diffiċli. Id-dixxiepli x'inqal Ġesu li dan telaq qalbu sewda. Jiġifieri ma aċċettax l-istidina li Ġesu għamillu. U Ġesu għamel l-osservazzjoni għalkemm hu diffiċli li wieħed għani jidħol fis-saltna tħalli. Ma jikkondannax ir-rikkezza imma ir-rabta żejda li ġibna skjavi tal-ġid materjali. Jien għandi esperjenza illi kont kappillar Ruma u fit-tliet xhur mietu l-iktar sinjur tal-parroċċa kellu miljuni u l-ifqar wieħed homeless illi kien jiġbor l-ikel kważi mid-dasmin ta' triq. Meta miet l-ewwel wieħed dak is-sinjur, it-tfal għamlu ġlida kbira għax ma kienux kuntenti b'dak li kienu se jieħdu mir-rikkezza ta' missieru, ridu iktar. Meta miet imbagħad dik il-homeless, kont naħseb li kellu versi tfal. Imma meta miet indunajt li ġew 3 oħra, kienu 5. U għamlu ġlida kbira bejnietom għaliex ħasbu illi missierhom kellhom madwar 300 euro, mhux iktar. Taħt xi biċċa ġebla x'kien jgħix f'kamra tal-injam insomma. U għamlu ġlida kbira. Jien għamilt osservazzjoni illi kemm il-fqir u kemm is-sinjur għamlu ġlida fost flus li kellhom, ftit jew wisq. U hawnhekk għamilt ukoll riflessjonarija kemm aħna miżeri meta nintrabtu żejjed mal-ġid materjali. Quddiem dan id-diskors li Ġesu għamel lil dan ir-raġel, l-apposti baqgħu mistaġba. Qallu mena min jista' jsalva għaliex kienu jaħsbu illi r-rikkezza kienet barka ta' Alla. Allura kellhom is-salvazzjoni. U Ġesu ma qalx hekk. Qal mela min jista' jsalva. Għaliex dawn kienu jaħsbu li l-ġid huwa frott tal-providenza, veru. Imma l-esperjenza tal-limna illi ħafna drabi mhix dejjem ma nix tikkondanna l-ħadd. Imma xi kultant insiru sinjuri bil-qerq u dan ma jaqbix la għal Alla, la għalina u lanqas għas-soċjetà.
Walek Ġesu raġa għalilhom illi kemmu diffiċli, illi minnu marbut iż-żejjed mal-rikkezza tal-art jista' jitlef is-sens ta' ħajja. Allura ejjew nirriflettu ftit. Kemm jien ikkondizzjonat mir-rabta jew reba li għandi, Ġesu joffrilna risposta, soluzzjoni. Jekk nisimgħu il-kelma tiegħu u nwettquha. Il-kelma tal-mulej li għadna kemm smajna timninna b'tama għax Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. B'qalbna qawwija nitolbuh u ngħidulu: Mulej, xerret fuqna it-tieba tiegħek. Mulej, xerret fuqna it-tieba tiegħek. Għall-Knisja, kattar fija l-att dawk li jħallu kollox biex jimxu wara Ġesu fil-faqar, fis-safa u bl-obbedjenza nitolbu. Xerret fuqna it-tieba tiegħek. Għal kull min għandu xi seta fuq din l-art. Għatih qalb kbira u umli nitolbu. Mulej xerret. Għal foqra, għatihom li kollhom sem mill-ġid tal-art li jint ħajjejt għal popli kollha nitolbu. Mulej xerret fuqna it-tieba tiegħek. Għalina, eħlisna minn kull rabta żejda li jista' jkollu mal-ġid ta' din id-dinja li tgħaddi biex norbtu qalbna ma' dak li jibqa' għal dejjem nitolbu. Nitolbu għas-saħħa tal-Papa biex anki f'din is-sitwazzjoni imexxina bl-eżempju tiegħu li jaqgħad ir-rida tiegħu ma' dik tal-mulej. Imma nitolbu biex il-mulej jagħtih il-kuraġġ u jħares il-qudiem flimkien ma' tant morda li qegħdin jistennew u jiskopru xirrit minnhom il-mulej. Nitolbu. Mulej. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, lasciamoci guidare dello Spirito di Dio perché le nostre scelte siano scelte evangeliche, perché possiamo essere liberi da ogni condizionamento del bene materiale e poniamo la nostra fiducia nella sua provvidenza e nella sua misericordia. Preghiamo, nitolbu. Res ukoll it-tal personali tagħna. U Alla, għalik kollox jista' jsir. Nizzel f'qalbna l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex nagħmlu dak li tgħidilna l-kelma ta' Ibnek Ġesu li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tubita jtajdna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajdna dal-imbit li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla
Inta tina l-ġid tal-art biex minnu nġibulek l-offerti tagħna u inti l-aħħom għax taf li aħna nofru għomlok bħala għaddejja motijin għas-servis tiegħek. Fil-ħnina tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' merti għalina qudiemek, hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu il-premju tal-ġenna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżukkar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew missier Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna. Li jirdolodu u f'kull sitwazzjoni irrodurek ħal bi Kristu. Għax int bibnek il-Aziz bħalma oġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tjieba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħolqien kollu jaqduk, il-mifdijin kollha ifaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għal dejjem. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek Addis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawet u l-art u mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawet, mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smawet. Addis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħal-ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodurek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naħduk. Miċċa kontani tolbu wkoll li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'nisewijiet li inna nildu sem mill-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa flimkien fl-imħabba mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint ksibt għalik. Ftakar mulej f'Sejvjer Marija Grek u l-familjari li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqassom Malla Marija, San Giusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien inkomplu nitolbu kif jallimna Ġesu. Missierna li jinti f'ismawet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina,
u la ddaħħalniex fi diġri iżda ħriżna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw Irena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħalilkom islem, natikom islem tiegħi. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jinsrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla. Mulej Ġesu Kristu tqarblu ma tkunx ta' kundanna. Danu Ġesu, danu l-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nubet tad-dinja. Ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix. Iżdej jitkellmu u ruħi tkun fejja. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla, gloria al Missier li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu.
Tmajtna mulej bliker li salvana, is-sagrament li bieħ fil-ħnina tiegħek tajjixna fuq din l-art. Fit-tjiba tiegħek għamel li permess tiegħu ikollna sem fil-ħajja tal-ġenna bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar li tolbu flimkien il-Madonna ta' Pinu biex tatina d-don tal-libertà minn rabta żejda mal-ġid materjali u x'inhu biex ngħixu fis-sens ferriħi li Alla jixtieq minna. Walek fidi nitolbu ngħidu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imilki inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infakkarkom illi nhar il-Ħadd fil-għaxija minħabba l-pellegrinaġġ djoċesan tal-Ġublew li se jsir fl-4 ta' flaxija fis-santwarju tal-Patrijiet ta' Ġesu fit-Triq tax-Xatt il-Kruċifiss Mirakolus ta' Ġesu. Tajjeb li nieħdu sem. Walek il-quddies flaxija nhar il-Ħadd hawnhekk mista jkun hawn. Morru wejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna